Grupp ta' residenti ta' blokka ta' appartamenti fi triq il-Pjonieri f'Buġibba ħadu l-qata ta' ħajjithom wara li sabu Tifel Tat-Twelid Bil-Kurdun abbandunat fil-Parapett tal-istess blokka. Is-sejba xokkanti saret tal-ħabta tal-erba tal-ġimgħa wara nofsinhar minn wieħed mill-ġirien li mal-ewwel talab l-għajnuna taż-żewġ ġirien l-oħra li dlonk miżlu jagħtu l-għajnuna u ċemplu lill-Pulizija. Jiena rajtu għaxan ġie ħabbat li dak il-barrani, u mbagħad jiena kont qiegħda mal-itfal, mbagħad iritlu ġara għalli hemm terbija isfel, mbagħad itlu terbija kif jista' jkun għalli iva hemm terbija isfel tiġi miegħi biex tara. In-nisa ddeskrivew ix-xena bħala waħda xokkanti u li qabdithom il-biki hekk kif qatt ma stennew li kien hemm persuni li lesti jabbandunaw tarbija b'dak il-mod. Rajta qed ngħidlek qabditni bħar-roda u anki qabditni l-biki għax kif rajta hemm mixħuta mgeżwer dik il-ġaketta. U qiegħda fil-paċi għax laqas bit-tikbi sar jieqda kienet kuntenta tidher. Huma spjegaw kif it-tifel li natalu l-isem ta' Kristjanu fuq ix-xewqa tal-Maġistrat instab imgeżwer f'xi ħwejjeġ taħt il-letter boxes tal-istess blokka. Ġaketta blu bl-abjad. Jiena rajta issa ġaketta ta' chambermaid. Iva, hekk jiena, anke jiena hekk rajta. Il-Pulizija elevat il-ħwejjeġ li nstabu mgeżwrin mat-tarbija sabiex tara tistax tikseb xi forma ta' evidenza permezz ta' DNA jew marki ta' swaba. L-investigaturi għad m'għandhom l-ebda ħiel dwar it-tarbija u l-investigazzjonijiet mhux se jkunu faċli hekk kif iż-żona li nstabet fiha t-tarbija m'hemm l-ebda kameras tas-sigurtà u sa issa ma nstabet l-ebda xhieda. Dwar dan il-każ inħattret inkjesta maġisterjali mmexxija mill-Maġistrat Joe Mifsud li qabbad lill-espert mediku Dr. Mario Xerri sabiex jassistih.